F'25 sena fil-gvern, Ministri tal-Finanzi tal-Partit Nazzjonalista qatt ma ħassew li għandhom jieħdu xi passi kontra l-Panama u sal-lum membri tal-amministrazzjoni preżenti m'għandhom ebda diffikultà jinnegozjaw ma' persuni mill-pajjiż. Staqsejna dwar dan lil N Fenek fid-dawl li l-Panama għandu wieħed mill-ikbar reġistri tal-vapuri u hi tispeċjalizza fis-settur. Għalkemm qed nitkellmu fuq l-istess pajjiż, skont il-kwistjoni hi differenti. Mela, meta qed nitkellmu fuq reġistrazzjoni ta' vapuri, hija ħaġa. Meta qegħdin nitkellmu fuq reġistrazzjoni ta' kumpaniji offshore, hija totalment differenti. Fid-dawl ta' kemm ma qata xejn id-diskors minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista dwar kemm il-Panama huwa pajjiż maħmuġ u li m'għandux isir negozju miegħu, komplejna nistaqsu. Il-Panama hija t-tieni l-akbar bandiera tad-dinja. M'għandu x'jaqsam xejn mal-kumpaniji li jistgħu jagħmlu individwi ma jistgħu ħalli nispiq imma inti tridu titgħallmu biex tkunu tafu x'qed titkellmu taf għaliex ħalli għada meta terġa' ssaqsi d-domanda għalmenu tkun iktar aħjar informat milli tkun informat illum. Hawn għamilniela l-mistoqsija iktar ċara u diretta. L-istess kienet it-tweġiba. Mela ma naqdiħ, x'żgur li naqdiħ, x'għandu x'jaqsam. Żgur li naqdiħ bħalma jaqdiħ kull service provider. N Fenek kienet ukoll fost dawk li kritikat blaħrax il-programm ta' ċittadinanza b'investiment biex illum il-kumpanija li hi managing partner tagħha tipprovdi wkoll dan is-servizz.